L-uffiċċju li qed juża l-eks Prim Ministru Joseph Muscat f'Samezon ġie mogħti lilu mill-Gvern. Dan ikkonfermah Robert Abela nnifsu meta ġie affaċċjat bid-domandi tal-ġurnalisti waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Marsa Xlokk. Għall-uffiċċju ta' Dr. Muscat nikkonferma li hija parti mill-severance package tiegħu iva. Can you release the details of this package and can you tell us if he's going to be provided with a government office indefinitely? Fuq il-kwistjoni tal-uffiċċju nerġa' nikkonferma kif diġà weġibt liltim li tifforma parti minn deċiżjoni meħuda fl-2019 relattiva għal pakkett ta' terminazzjoni tiegħu. Robert Abela konferma li dan l-uffiċċju ngħata lil Muscat bħala parti mill-pakkett wara li Joseph Muscat spiċċa minn Prim Ministru meta Muscat kellu jwarrab f'nofs il-kriżi politika tal-2019. Mistoqsi ripetutament mill-ġurnalisti dwar dan il-pakkett ta' terminazzjoni, Robert Abela baqa' ma qalx kemm ġie jiswa mit-taxxi tagħna. Il-Pulizija fl-aħħar jinwettqu tfittxija propju f'dan l-uffiċċju ta' Joseph Muscat f'Samezon dan brabta mal-allegazzjonijiet serjissimi li qed joħorġu relatati mal-iskandlu tal-bejħ tal-isptarijiet. Intant waqt il-konferenza tal-aħbarijiet f'Marsa Xlokk, il-Prim Ministru ma weġibx domanda diretta jekk hu personalment kienx marraf bit-tfittxijiet li saru mill-Pulizija fid-dar ta' Joseph Muscat u fuq l-uffiċċju tiegħu f'Samezon.